Nilqawkom il-koll għal din is-sensiela ta' podcast illi beħsebna nagħmlu Josavio College. Hija l-ewwel waħda u ħajkonna diversi għandna il-lussu fl-iskola tagħna li għandna personaġġi interessanti ħafna u llum se nibdew personaġġ bomba, kif jgħidu bomba atomika ta' veru da' ġifieri. Mela, nilqgħu magħna l-Matthew Alfino qabel ma nkompli Matthew nixtieq li ringrazzja Ser Caruana u Ser Edward tal-għajnuna teknika. Issa, ħanibdew raxxatura ta' mistoqsijiet daw tweġibiet easy ħafna. Bħal-quiz, tal-timer hekk. Faċli easy going daw. Daw li jtuk il-punti fil-bidu tal-eżamin ngħidlu jien biex tersaq viġin il-pass mark. Tajjeb ħafna. Il-ġuż ġej wara, ġifieri lesti ruħek. Mela, tlaqna. Mela, isem sħiħ. Matthew John Paul Alfino. Fi żmien il-Papa Ġwan Pawlu inti twilid. Iva, għax dak ħattu bħala l-isem meta sirt Salesjan. Allora dak l-isem il-full. Mela, l-lum importanti il-ġurnata. Tajjeb, l-lum huwa il-ġurnata. Fejt infakru l-memorja ta' Papa Ġwan Pawlu. Eta? Eta 34 sena. Allaj birek, allaj birek. Veder, ta' 38, imma... Jajdu li nil-rizar. Skont min. Post ta' twelid, da' naffej, naffej. Il-gżira. Il-gżira. Fil-fatt kien minna li jali jinti twelid ta' slima. Imma mintix min ta' slima. U ħanġattini għal-mistoqsija li ġeja fil-fatt. Mela, fejn trabbejt? Trabbejt ta' slima, importanti, mux importanti ta' ma' lejnaħa tal-lazy corner. Tal-lazy corner, darba kont għamil ċiċu għal-emme kien impressjonawni n-nies li kienu nies kif jgħid il-Malti ta' veru. Ta' veru. Ta' veru, ta' veru, ta' veru. F'kull sens, ġifieri. Ekku. Skietti u x'nafjina. Eżatt. What you see is what you get, mhux kantunieri. Għadek hekk, ġifieri? Iva, u nispera li nibqa'. Nispera li nibqa'. Tajjeb. Mistoqsijiet daqsxejn invadenti da. Mhux din li ġejja ta' wara għalik tar tul. Tul xi 5-5-5-10 jista' jkun 5-5-5-8 ħaġek. Ta' wara peace. Nista' lele 145 kilo. 145. 145. Bis-serjetà. Ej. Il-konslab. Il-mizin ma jħux gost kull filgħodu meta jarani. Anzi, titla' għandek il-kuraġġ. Ma nitlax. Ma xtrajtu duty tiegħu hija apposta. Sowa. Durable. Tajjeb, tajjeb. Dak qed jitħaw. Mela, qed nitkellmu fuq il-pis, ovvjament. Iva. Ikel favorit. Ikel favorit, spaghetti jew penne bil-bully beef. Corn beef. Iva. Vekkju stampo ġifieri. Ifakkarni ħafna fin-nanna tiegħi. All right, okay, veru. Ħafna fin-nanna tiegħi. Importanti ħafna konserva u dak il-melħ għall-ħoxħa. Okay, all right. Tajjeb. Hawnhekk ħankorru naħseb. Tim tal-futbol. Ankorru. Ovvjament u l-edewwa tiegħek żgur huma il-Juventus, la vecchia signora. La vecchia signora, sgurli Don Bosco, ma kienx iżomma, anke kun iżid il-futbol dak iż-żmien. Ma naħseb li Don Bosco. Ta' sinjuri, le? Ma le, Don Bosco jieħu gost jara li aħna bħala Salesjani, ma aħna Juventini, għax fih ismu, hemm anke li Juventus. Ma Juventuti semmi żgur. U aħna l-padre spirituali tagħna ta' Torino kien Donaldo Rabino jekk ma tax li Salesjan kbir illum ma dixmana sfortunatament. Inkomplu ma nintilfux fuq il-futbol. Ħanġi għal xi ħaġa sabiħa ħafna li nħobbu tnejli aħna. Grupp mużikali jew kantant preferut? Mela, Metallica. So, Metallica qed naqblu daqsxejn mhux ħażin, all right, għandek gosti tajbin. Ġieli kantajt fil-pubbliku? Iva, ġieli kantajt kelli band, mux kelli, insomma, kellna, konna formanja l-oratorju, l-ewwel wahda, mux l-ħar wahda, kien jisima Handyman, konna minna xaġa fl-imnarja najt. Mbagħad konna bdejna naqra bis-serjetà, kellna counterbalance, konna tellajna żewġ shows ukoll, imma mbagħad iż-żmien, ovvjament, wera. Kien hemm affarijiet oħra, importanti iktar. Imma għadha, namra għad hemm jiġifieri. Ah, da, kont qed ċaġa fil-Prize Day. Iva, niftakrek fil-fatt. Nothing else matters kienet. Dik nothing else matters. Tajjeb, mela, di naħseb kull min jafek żgur għas tista' ma twiġibiex. Hoodie u jeans jew ġlekku qalsiet. Hoodie il-jeans in-neħħieħ imma shorts. Hoodie u shorts. Hoodie u shorts, all right. Issa, din ħanibdew ners u lejn affarijiet naqra iktar ħansuruna fuq minn ġewwa. All right, mela le. Serje televiżiva jew film jew ħarġa mal-ħbieb. Il-laħwa. Ħammur għall-ħbieb. Għax mal-ħbieb ħarġa ma. Ħarġa tista' tara film ukoll, forsi nagħmel kompromess hekk. Il-puntu li rid ngħidlek jien tħobb tikkomunika man-nies jew anke jekk kun waħdek jew ħadd ieħor imma toqgħod naqgħu wieħed. Le. Inħobb inkun imdawwar min-nies. Speċjalment mal-ħbieb tiegħi.
Alright. Mistoqsi għana għara teknika di ma nafx għal fejdej misoqsuwa fil-poddati u ma tajkun għaw dettik. Għan saqsi jilek nukal, għax miex inqas minn ħaddieħor. Android jew iPhone? Android għandi. Ma anki jien ma nafx xi differenza jilek il-verità. Biex inkunu għandna konformi. Tajjeb, tajjeb. Ma l-affarijiet u l-standards. Mela, nitħlu naqra iktar fid-dettall fin żomm biex ħarab li il- Mhix problema. U jiena ħalina s-dokjumini la ġej il-ġuż. Mela, hawn, hawn, dejn nidħlu f'xi. Mela. Tlaqna. Kif taħseb li kienu jarawk l-liema tiegħek? Ġifieri mhux illum meta inti jataw, meta kont għadek tifel jew teenager ħa ngħidek. Mela. Ma naħsibx li kull għallim għandu perspettiva l-istess. Għax ovvjament, taf naħseb biżiet inti għandek esperienza ta' għallim, ikollok studenti li jintrabtu, naqra miegħek, ikollok studenti oħra li jiġu jgħu jqumu. Issa jekk hemm dik is-sezzjoni ta' teachers li ma tantx kont, ejja ħallim nuża kelma mhux inniżelta, ma kinux fil-good books tiegħi. Għadhom naħseb iħarsu lejja bħal speċi ġieli kien hemm xi darba jew darbtej iltqajt ma xi għalliem ma wattilhom lina Salesjan u jibqgħu ħarsu lejja jekk jgħidu li qed tinċajta. Jew ġieli jkun hemm xi wieħed. Kif waqgħu is-Salesjan jgħidu li. Naħseb jgħidu f'qalbhom ġew minn għajnejhom tinduna. Spiċċjati d-dinja. Mela. Dejt orbot magħha li ġej, kif kont bħala student? Jiġifieri ipprova tistampa tiegħek kemm jista' jkun veritiera, jiġifieri Tajjeb ul-ħażin, għax kull studenti kollu tajjeb ul-ħażin, m'għandix dubju. Ara, kont student li nħobb naqra, imma mhux kulħadd kien jafa. Għax inkella fajnejja fejn kont l-iskola mhux se nsemmi fejn kont. Forsi ma tantx kienet tidher xi ħaġa tajba, kienet tidher xi ħaġa li hija huwa djufija. Minn sħabi hija mhux minn għalliema. Nassumi. Imma mbagħad mill-banda l-oħra kont naqra naqra nkwiet. Kont niedem li kont inkun preżenti fil-klassi, ma mhux dejjem kont inkun preżenti fil-mod it-tajjeb, tifhem. Kont attiv, kont inkun fuq l-aħħar tal-klassi. Fimtek, fimtek. Hemm xi episodju mis-sekundarja li kieku jkollok tinsieħ tixtieq tinsieħ da tgħid aħjar ma miltix. Naħseb kien hemm xi żewġ jew tliet għalliema, ma kien hemm għallim partikolari fejn naħseb bad miegħu naqra mhux ħażin. Speċjalment kellu anka affarijiet viżibbli li kienet ibati bihom. U konna, konna, kont ħan iħu nassu minn responsabilta, konna naqbdu naqra miegħu, kont naqbad miegħu. Naturalment dik l-età tal-teenage hija età li tipprova ġeneralment kunkulu anke bl-affarijiet bid-difetti fiżiċi ta' ħaddieħor li titgħallem iktar tard li m'għandekx tkun cool bihom assolutament, anzi tkun vera uncool meta tagħmilha dik il-ħaġa. Illum il-ġurnata ma mbagħad nista' nkun nista' nġib eżempju bihom meta anke qiegħed mażażaħ jew hekk li qed irid jaħsibha darbtejn. Su għalfejn qed jagħmel. Tajb, ma importanti li l-baggage tiegħek ma tħallihx dor mentalment u tużah biex ħaddieħor itgħallem minnu tajb proseg. Ir-relazzjoni tiegħek mal-ġenituri fi żmien it-teenage kif kienet? Ma jiena ngħid kienet pjuttost tajba, ma naħseb għalihom kienet kemm xejn żgħira mċajpra. Għax iktar ma bdejt nikber, iktar bdejt nestendi kemm xejn żgħira il-ħinijiet meta nidħol id-dar u x'nafin. U sakemm qabdu il-kultura u t-tradizzjoni aħna nkunu verament ma' Sależjani li tidħol fissa tajta fil-għodu tlieta. Għalhekk inti ma' minn kont tgħidilha mal-fader tgħidlek. Xkultant konna abbuża naqra minna u ġifieri imma. Nifhimma ġifieri il-ġenituri, il-parents, il-ġenituri omok missierek li dak iż-żmien ippruvaw jiċċekkjaw jkunu jafu fejn. Mhux hekk jew. Kienet skuża tajba l-fader imma. Ejju iwa dejja. Jiena ara ma tużawiex għax. Komdu l-fader. Komda, komda, oh komda. Ħankopli nar blek ftit oħra, nar blek litteralment. Mela ħanidħol fuq xi ħaġa li tħobb naf li tħobb bis-sirita l-palk. Oh. Alright. Mela wieħed minn namrit tiegħek il-palk, l-ewwel produzzjoni li ħadsem fiha. L-ewwel produzzjoni nista' nibda mill-iskola primarja naħseb. Ġifieri minn hemm. Kelli parti ta' għami, kont fil-year 6. Waqgħet minn fuq il-palk jew le? Ġieli waqgħet, mhux dakinhar, ġieli waqgħet. Kien fin-1999, niftakara ċara Presentation of Trophies. Tiela niġri u nindaħan daħna hekk. Kiltu l-palk. U ġieli ġraw episodju fejn jew tinsallinni u x'nafjina, ma dak is-sabiħ tal-palk. Ekku, ekku, ekku. Dak is-sabiħ. L-iktar karattru diffiċli li qatt kellek tinterpreta, kemmilek fuq palk. Kien l-aħħar. Mhux imħabba l-linjiet nitkellem, imma forsi. L-aħħar ġuri fin-Norimberga kienet traduzzjoni ta' John Frendo u direzzjoni ta' John Frendo fejn kelli ninterpreta karattru kemm xi żgħira autistik. A character part. Okay. Kull ma kien 15 minutes, 20 minutes. Ma imma kienet helbitni. Fejn imbagħad kelli nistaqsi anka fuq ommi u kont ħadd kienet ngħidilhom mara din ommi taħsbuli
u kienet vera jek parti fej qarblitni u kabritni. Marriċ namela. Ma ġon frendo kien għalli jek għalli jaqfillu u għet mil-mentors tijaj. Għalli rridek tipruva, rridek tamela. Kienet learning curve. Iva. Dik l-interpretazzjoni partikolari. Iva. Waħda naħseb ma kienx waħda mid l-itwal li qatt kellek anzi it-twal ħafna 60 paġna 70 paġna jien kollu fuq il-palk forsi naqta' ftit tieħu bel ilma sakemm ma tifrox tisraq minn fuq il-palk ta' parsi parti minn kellek. Però ċertu interpretazzjoni ċertu karattri ikunu ħafna iktar diffiċli fil-qosor tagħhom biex tinterpretuhom u tagħti il-messaġġ lill-pubbliku li dak huwa il-personaġġ fuq il-palk. Il-karattru tibda tagħmlu tiegħek tibda tħossu inti tibda tibnih rehearsal wara rehearsal allura biex tgħaddi dak il-messaġġ. Kemm tal-iskript? Kif anke tad-direttur flimkien ma dak kollu li qed imiss? Jkun naqra mhux fuq il-palk biss reċitajt? Television? Fuq televizjoni ħdimt xi affarijiet ukoll, ħdimt fuq xi erba' jew ħames produzzjonijiet, ħafna minnhom dejjem tawli tal-villin. Ħabba l-leħja, ħabba li kelli toqba fudnejja u xna fina. Imma ħek, kienet esperienza sa' taġ viri bippinna. Grazzi. Jien li nafek mil-vicin. Ma kienet esperienza sabiħa. Ma il-puntu illi didejem nsaqsija, unħob nsaqsija l-min ikun attur. U kważi kwa ħtitin l-istess risposta ħon it-testja li l-ek u kol fuqa. Li ma ti preferi, palk jew television? Il-palk. Palk. Mela, konfermajt li dik il-ħagġa u kol. Issa, però, ħanti għazla. Kieku jkollok tażel attur jew attriċi famuż jew famuża biex magħhom ikollok taħdem xena ta' film. Xena ddeċidi inti x'xena li ma trid. Alright, ma tagħmilx differenza, ma attur jew attriċi li tammira probabbilment. Illa ħwa. Nista' semmi tnejn. Tista' semmi tnejn. L-ewwel wieħed Al Pacino, huwa wieħed mill-all-time favorites tiegħu, u Ian McKellen, għal minn ma jafux dak li jagħmel Gandalf. Eżatt. Magneto wkoll. Magneto wkoll. Xena tkun li tkun, li tkun xi film li. Brillanti, le, tissemmi livelli għolja ta' acting hemm, jiġifieri, ekku, eżatt, prost. Insertaw żewġ atturi li jiena nħobb ħafna wkoll, imma nifhem li ix-xewqa ta' kull min ħadem fuq palk, jiena għandi esperjenzi żgħar fuq palk, mhux livell tiegħek biex nifhmu. Illi dejjem tkun tixtieq tittestja li kien nifsek ma minnu ħafna ħjar minnek. Ma nafx hekk kienx vera jew ledi. Iva, imma għal xi ħaġa li tkun healthy. Wieħed irid joqgħod attent. Li meta jiġi biex iqabbel lilu nnifsu skont fuq li ma barometru ħatqabbel lilek innifsek. Ma rridx nidħolu nagħti lezzjoni ta' teatru. Stanislavski wieħed mill-pjuniri ta' teatru Russu. L-ewwel ma pruva jagħmel huwa jikkompara lilu nnifsu ma' nies oħra. Meta beda jagħmel hekk beda jinħonoq. Allura inti qed tikkompara sa ċertu punt, forsi f'teknika. Imma mhux f'affarijiet oħra xejn inti n-nies daw jekk għandek l-isem għandek l-isem. Nies li ma jafux. Allura bil-mod il-mod u l-karattru tittamlu tiegħek ma tix tagħmlu tagħhom. U l-interpretazzjoni tiegħu hija unika xija tiegħu. Ma jekk jiena għamilt l-interpretazzjoni tal-karattru ha, nibqa' fuq Ian McKellen, fuq Gandalf. Imma għamiltu bil-karattru tiegħu, allura jiena m'għandi xejn huwa tiegħi. Imma inqabbel forsi teknika li jużaw ċertu diction modalità kif new il-karattru, x'sistema użaw hemm hekk iva. Okej. Ftehmna. L-aħħar mistoqsija dwar dal-kapitlu, tinkoraġixxihom iż-żgħażagħ biex jieħdu t-teatru bis-serjetà, fis-sens li jitilgħu fuq palk. Ħafna. Għax it-teatru mhux biss ir-reċta, mhux biss il-biċċa li ħadd kanti jew li ħadd isfen. It-teatru joħloq ħaġa holistika, ġifieri xi ħaġa maquda flimkien, fejn inti għandek proċess qabel ma tlajt fuq il-palk. L-ewwel net għandek dak l-eżerċizzju li inti tibda ssir taf naqra sajjer aktar lilek innifsek. Inti u r-rehearsal, intu l-karattru, x'tajtu minn tiegħek x'ma tajtux. Imbagħad qed tirrelata ma' ħadd ieħor. L-esperjenza li għandek quddiem in-nies, x'anqlet, x'ġabet, il-biżgħat. Allura ara xi proċess għandek. Jekk inti tiddejja taffaċċja lin-nies, għandek il-proċess li ieħor ta' waralk minti. Diġà huwa biżejjed dak biex. Liminajr dawk in-nies ta' waralk minti ma timxix il-produzzjoni. Diġà huwa arrikjament fih in-nifs. Sky is the limit fejn jidħol teatru. Jiġifieri. Okej, ħajja tiegħek ma' żgħażagħ fil-komunità tliet mistoqsijiet importanti. Issiba faċli jew le tikkomunika ma' żgħażagħ li huma iżgħar minnek. Ma sissa, l-esperienza li għandi jek maħħom leta u ma sibiċ diffiċli. Ti prova tinżel għal-level taħħom, imma importanti titla. Allora ma sissa, għatma kelli. Le, l-nammira jina kelli ċans li nosservak bejt fal tal-iskola naqra l-oratorju għu nekħad dingli ġiviri. Li
tejn stajtajiet differenti u kolla, kolla għandhom opinjoni tajba ħafna tijak. Dik, dik dejjem ninnota, ġifiri, u hija kif jgħidu bl-Ingliż, it's a feather in your cap, mhux ċajta, inti wkoll tappella għal faxxa wiesa ta' żgħażagħ, xi żgħażagħ huma partikolari f'kull sena li. Mhux hekk, mhux hekk. Mela, ma min issibru hekk l-aħjar, tfajli ġuventu, tnej li huma ma tagħmilx differenza. Mix, mix, mhix problema li, ma tagħmilx differenza. Hemm il-fatt li huma tfajli tu ġuventur mhux f'teatru, skużani, f'oratorju pereżempju. Iva? Hija problema dik jew hija enesit. Jiena naħseb hija enesit għax dak li jkun inti jiena ħobb ngħid f'oratorju. Jew nkella bħal manna aħna sa fl-SSY. Mek għandek mini society, għandek kollox fija. Jiġifieri għandek nies karattri diversi. Huma misti, b'opinjonijiet differenti, nies li qed jaspiraw biex ikunu professjonisti differenti. Allora naħseb huwa enesit. Enesit. Okej. Adesso qed nitkellmu fuq taħlit bejn tfajlet u l-ġuventur. Iva. Konta Rus jew le? Iva, iva. Konta Rus. Esperjenzi pożittivi jew le x'kienu? Esperjenzi naħseb pożittivi qas minn ħati, nispera li. Ma ma naħsibx li kont. Le esperjenzi pożittivi. Le nimmaġina, nimmaġina. Ma esperjenzi meta tgħidli esperjenza pożittiva għaliex fis-sens x'ħallitlek ġo fik. Hemm qalbek ġo l-ħajja tiegħek. Naħseb kien hemm persuna partikolari jekk f'relazzjoni li kelli. Lo nek bajna nitkellmu. Ġifieri naħseb dak huwa xi ħaġa importanti dik. Ma naħseb komplett taraf u temmen f'potenzjali li jiena qatt ma xtaqt. Isu nesplorhom, qed ifhem, u ma ħastajt inkun da xi żgħira iktar jien forsi. Dak iż-żmien għax ovvjament fino għal ħafna minn nies kien A jew B, fehmt kien karattru. Ma ħastajt inkun C biex nibqa' fuq l-istess metafora. Interessanti, interessanti. Stajt inneħħi naqra il-guard. I could lower my guard. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Le, ma kienet esperjenza li lilek anytek ukoll l-importanti għax ħafna drabi n-nies jaħsbu li tista' talaq f'kaxex jew f'kompartamenti esperjenzi li tkun għaddejt fil-passat. Jiena ma naqbilx ma' ħadi kull esperjenza fil-ħajja ħadd terġa' ssiba aktar il-qudiem probabbilment ma nafx taqbilx miegħek. Jien naqbel miegħek jien, naqbel miegħek għax naħseb dawn l-esperjenzi li kelli u kelli għal min jafni jaf li jaf naqra jiena min jiena aktar. U ħafna drabi anke fil-lezzjonijiet nuża naqra mhux ħażin esperjenzi personali tiegħi. U nemmen li huwa investiment. U investiment li l-mulej oġbu jinvesti fija, why not? Ma naqsamx ma dak li jkun. Mela, niġu għall-aħħar setta mistoqsijiet. Sadaw għonek għan itħol daqxajn iktar fil-ħajja. Ħata sarni iktar. Daw fil-ħajja ta' mux ħan asrek, imma trid tgħid li dak li qed tħoss. Mela, le. Mela, jekk tikdeb minn duna. Ok. Tlaqna, mela. Ħan nuża l-kelma. X'fettilek, x'fettilek. Tiddedika ħajtek lill-Alla b'mod sħiħ. Nisanda wara fuq u jiena x'fett il-luqas lili. U dajk tajjeb ukoll. Hija naħseb xi ħaġa li ġiet biż-żmien jien għamilt biss kważi 10 snin naħdem ġewwa St. Patrick's fejn ħdimt ma' tfal fejn għalmuni ħafna xi tfisser li tħobb. Interessanti dili u għalmuk huma. Iva, iva, għalmuni x'inhi perspettiva oħra tal-ħajja. U naħseb biż-żmien, jiena trabbejt ma' Salesja, għamilt kważi 25 sena l-oratorju ta' taslima. Kont fil-brigade, kont, insomma, melħa, fluk nuża kelmu ħra, melħa. Anka fil-kwajer, fil-bidu, fil-worship team, fil-bidu net, ma xin kalli bdu ħarsu li bil-krax minnet juħsi pl-affarijiet għaw ta' sound. Ma stajtx naħseb naħraba, provajt naħraba jien. Għaxina, dak li jom sejjaħ late vocation l-lum il-ġurnata. Ħaltiċ ta' 28. Imma kelli kollox, xejxej ta' barra minnaw, ta' ġbiri kont relazzjoni, xol, flus kelli biex neħx. Ekku. Karozza. Imma ma kellix xaħġa, kelli xaħġa missing. U naħseb dak li fettilli biex nerġa indur. Nerġa najt nerġaġ li tgħix ma' Salesjani naħseb jiena hija ovvja, ma di personali li titħajjar tajt ħanara jien daw is-Salesjani kif jgħixu. Ekku. U għad pa speċi. Kellek idea x inti li vinz u. U mhux hekk, għalhekk għatlek erġajt isni. Imma fl-aħħar mill-aħħar inti dak kien il-pat, għalhekk il-mistoqsija tiegħek kienet fil-bu. Li tiddedika ħajtek b'mod sħiħ. Mhux 80%, 70, 50. U dik li tagħmilni ħajta. Tet il-kuraġġ imma. Ma għandek is-sosten, għandek sosten ħanibda bl-affarijiet li jidhru, għandek is-sosten tal-komunità. Okej. Mbagħad għandek is-sosten ta' Alla. Jiġri jiena mingħajru. Jafu n-nies li m'iniex qaddis. Imma mingħajru, vera, ma x'kultant jiġu mumenti tajlu ma jiena.
Għad le kifa. Iwa ejni naqra. Xe tiġalni, biex nankompli namel dal jett namel. Imma li jatik dan il-sostennu. Importanti li nistaqsu għom daw l-affarijiet. Għax f-relazzjoni mux ekk jow. Lekku, jena naħseb li l-importanti għalli titkellem. Diki. Dialogu ħaj mal-mulejt lidu. Anki ġifiri, anki jekk inti dialogu tijak ma jkunx ħelu. Ekku, ekku. Importanti li jem dialogu. Emmek fejn anka meta nitkellem maż-żgħaża jew ma' xi koppji li jixtiequ jarsqu aktar viċin lejn Alla jew inkella jgħidu li inti r-relazzjoni tiegħek m'Alla x'għandhom jgħidu minn ħajja. Mela inti f'relazzjoni għandek il-momenti li huma fokużi, il-momenti li huma sbieħ, il-momenti tal-ħanimun ngħidulhom jien. Imma għandek il-momenti l-oħra li huma tqal ta' bruda ta' rabja. U ma' Ġesu quddiem is-sagrament. L-istess ħaġa nagħmel. Fis-sens ngħidu ħabib tiegħi. Ejni, tindaq għatijt. Tejdu, tindaq għatijt. Ekku, tindaq għatijt, imma jiġi. Issa, il-fatt li jinti jataw, rajt, ma taħsibx li jem ħafna opportunitajiet zbieħ fil-ħajja li tliftom daw jole? Ara, jekk ħammur lejn karriera li xtaqt tkun fuq il-pal kux nafjien, xkultant tajda, imma tant bis-serjetà ta' Tant hemm affarijiet sbieħ, tant il-mulej jipprovdi situazzjonijiet li tajt, this was all worth it. Worth it. Li tkun fil-ħodu. U ftaħ tajnejk, u tiġijaw, tara ground mim li zazax. Jirrikonoxxuk. Oh, brother, wara Davies, għax issa, peress li nafini. Kemm jiena u kemm Jake għal-jum, u jitħaltuna. Fim, ta' xanna l-istess sajz, għax nafini leħja bissim differenza. Ora, jad bil-Jesus 3000, naġan għabni l-Bessandi, karbi. Apposta l-irkoppa, mura jidilom kemmi serrani. Ora, dikija xaħġa li tajt, this is all weird, li tkun foratorju. Tara daw kitfall, dak il-kaos, un bat nif u għal-ftit għal-good night. Li tkun tista' taddi kelma ta' ġid. It was all weird. U jinnexxilek ta' minnhom, ġuri pal kamna l-atturi Salesjani. Ekku, eżatt, dik li hemm mbagħad, għax inti bħala komunità għandkom hemm ħafna frijej fejn tista' timraħ. Dik ukoll hemm intom x'ma loqin, ġifieri ma qablin ma' komunitajiet oħrajn. Ħangu qed ngħidha, mhux biex nagħmlilkom reklam, imma ġifieri insomma reklam ormai jien nifsi għaxili tlet insegħu. Imma anyway. Ħankomplu, mela, tajba di, ta' veru. Xi fissara lik Giovanni Bosco. Huwa missier li ta' ċans lili. Huwa missier li ma qatax qalbu minn dawk in-nies l-aktar li għandu bżonn. Huwa missier li ta' spazju, offra spazju ħelti fejn hu qed jista' jiltaqa' ma' Alla. Huwa papa tiegħi, jiena ngħidlu l-papa tiegħi, salvani lili, fis-sens. Jien dejjem ngħidlu l-iktar qaddis prattiku li jeżisti. Leġenda. Storja tal-Knisja. Vera, vera. Għaddis prattiku da kien, ġifieri. Hemm għaddis oħrajn tajbin ta' ġifieri San Franġiska. Ma ta' kbar, ġifieri, ma ta' semmi Don Bosco, dik li kellu li kien prattiku, veru, jien dik li nammira dejjem fih. Hemm ħafna kwalitajiet sbieħ x'tarx tista' tgħid, imma tant kien bniedem prattiku. Diki. U speċjalment f'żminijiet diffiċli immens illi jien għandi ħbib tiegħi li huma minn Turin illi għandhom mhumiex ma kattoliċi, però għal Don Bosco għandhom għandhom bokka bi, ġifieri għalihom household name da ġifieri. Don Bosco dak li daq l-affarijiet ta' sentejn, spiċċa mingħajr missier. Ra l-faqar, għex fil-faqar, jiġri ma kienx bniedem li ħoloq ideoloġija just for the sake, u kien attiv l-affarijiet, u anka l-metodoloġija tiegħu jew bil-wissa biha. Fimt. Mela, l-aħħar ħsibijiet tiegħek qabel ma torqod ikunu għal. Naħseb għall-missjoni tagħna ta'. Għatfallu z-zaza nil-taqaw maħom, jikolli xie t-nejn t-lietek li kunu kelmuni. Partikolari xie benefatturi. Ma qabel norqod dejjem nsellem l-om il-missjoni mbagħad. Tajjeb. Kena jidilhom good night ma' upa. Itolbu għalija. Tajjeb. Li kiku għadek toqgħod id-dar tmur bushom jiġifieri qabel ma tmur torqod. Minn malej, qabel nidħol dejjem ngħidulhom isma' tħalt jien berkuni. Tajjeb. Fim ġifieri qabel meta numur inżura. Fejt immaġina għax 10 snin oħra? Ara, suppost 5 snin oħra jekk ma nagħmlux iżbalji gravi u jaċċettaw ndejjem il-komunità tajjeb, inser qassis. Tajjeb. Jalla, u forsi jekk jaraħ Fader Paul da, forsi nkun jew l-oratorju ta' taslima. Jew inkella St. Patrick's il-post fejn trabbejt. U teatru, u teatru. Tal-aħħar qed jiena l-qwaw. Ma xi tħallsuna blikraħ jagħmlulna hekk. Ejvi ilhom sejrin isom ħajġildu. Alright, mela tal-aħħar. Min wieħed sa 10 kemm int kuntent bħajtek illum. Ten. U mhux hemm minni ta' mhux għax jagħtaw jew jitqogħdi min-nies.
Imma ten. Pero ħanżit ħaġa ma ditten tiegħi. Veru ten. Jidher li ten b'garanzja jinkemmi li nafu l-dal-bniedem, ġifieri, dejjem tani impressjoni sa llum naħseb li twal diskorsat li kelli miegħek, ġifieri. Kellimna, mhumiex daqshekk fid-dettall, ovvjament, mhux daqshekk. Però għadejjem bniedem interessanti, Matthew huwa persuna interessanti, meta jgħidulek bniedem interessanti, kull darba li tintaqa' miegħu, mhux aw Matthew, rajt ċaw, ejdi xi ħaġa, ħalli nsejda mal jandi fuqek biex tifhem. Proset immens ħadd pjaċir vera permetti li nejda self-praise di għalija, kienet għażla tajba li għamilt jien Mr Caruana li għażilna lilek bħal ewwel waħda. Tieni kuraġġ li anki l ħadd ieħor nagħmlu taħtib ta' mistoqsijiet jew għar minn tiegħek. Issa nara. Ma tieħdu sifu. Ma napprezza ħafna tal-istedija. Lele, kienet ħaġa sabiħa. Naħseb waħda mill-highlights tiegħi bħala bniedem li naħdem tal-kulleġġ, mhux biex xajt qed ngħid, kienet waħda mill-isbaħ. Kemm minn dejjin nofsijiet tliet kwarti ħaġek naħseb. Thank you, minn barra l-intoppi daw għadu li tidraw, kemm sija sija u nofs. Grazzi Matthew. Grazzi lilek jiena. Nirringrazzja. Nirringrazzja għal mill-ġdid il-kru tekniku tagħna l-Sur Caruana u l-Sur Edward talli ħadu paċenzja bina niltaqgħu m'għandu mhux kalla jrid għal poddata oħra, mhux ma' Matthew Alfino ma' darba, smajna wisfu. Grazzi. Ciao ciao.